Waqt li kien qed jindirizza konferenza organizzata minn The Economist, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Ewropa għandha taġixxi fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni illegali u affisser kif dawn huma nies li huma maqbudin f'xibka ta' faqar u sfruttament. Saħaq li matul is-sena li għaddiet huwa kien qal li l-Mediterran kien sar ċimiterju. Il-Prim Ministru fisser kif hu jrid li Malta tkun xhieda tas-solidarjetà u l-kooperazzjoni sabiex il-Baħar Mediterran isir ir-reġjun tat-tama, paċi u prosperità. Il-Prim Ministru Joseph Muscat beda d-diskors tiegħu billi tkellem dwar l-irwol tal-Unjoni Ewropea fi kwistjonijiet li jolqtuha mill-viċin bħalma hija l-kriżi fid-dinja rbija. U qal li matul il-jum tal-ħamis kien qiegħed Brussell fejn attenda summit li ddiskuta wkoll is-sitwazzjoni fl-Ukrajna, sitwazzjoni li ħadd fl-Unjoni Ewropea ma jippreveda kif żvolġiet u qed tiżvolġi bħalissa. Huwa tkellem dwar l-importanza li l-Unjoni Ewropea tagħti lid-demokrazija u l-drittijiet umani. Fuq kollox sostna li Malti hija pajjiż Ewropew iżdija wkoll pajjiż Mediterranju. Kien hawnhekk li saħaq li l-iżviluppi juru li l-kwistjonijiet fil-Mediterran qatt m'għandhom jittieħdu b'mod iżolat minn dak li jiġri fl-Unjoni Ewropea. Barra minn hekk rigward ir-relazzjonijiet li Malta għandha mal-Libja, il-Prim Ministru qal li Malta trid tibqa' tagħti l-għajnuna tagħha lil dan il-pajjiż sabiex tissaħħaħ id-demokrazija u l-istituzzjonijiet. Il-Prim Ministru stqar li Malti hija impenjata biex tibni relazzjonijiet mal-ġirien kollha tagħha, kemm ma' dawk tan-naħa ta' fuq u kemm dawk tan-naħa t'isfel. Intant dwar iċ-ċogiem li ser tkun organizzata s-sena d-dieħla, il-Prim Ministru stqar li din hija opportunità għall Commonwealth biex issaħħaħ l-irwol tagħha fix-xena internazzjonali.